Ir-riżultat tal-votazzjoni tal-Kunsill Ġenerali ma kienx riżultat għal Adrian Delija iżda kien riżultat pożittiv għal Partit Nazzjonalista kollu. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq Net FM l-għada li ġie konfermat kap tal-partit b'aktar minn 2/3 tal-voti. Adrian Delija ringrazzja l dawk il-kunsillieri kollha li taw il-kontribut tagħhom u parteċipaw fil-votazzjoni u li jurew kif il-Partit Nazzjonalista huwa partit ħaj. Dan meta pparteċipaw iktar minn 92% mill-1496 kunsillier li kienu eligibbli li jivvotaw. Huwa qal li dawk li votaw iva qed jgħidulu biex jaħdem iżjed u jwettaq ir-riformi li jeħtieġ fil-Partit Nazzjonalista fejn id-deċiżjonijiet jittieħdu l-kol flimkien, diffiċli kemm huma diffiċli. Għax dak li huwa b'dik is-saħħa li qed tgħidli aħdem iktar, għamel iktar, issa wettaq ir-riformi li għadt li ħatamel fejn qabbatt ukoll il-Dr. Lewis Gallia, imma flimkien, għax l-ebda persuna waħedha, mhux se tagħmel ir-riformi, u d-deċiżjonijiet kollha li rridu jittieħdu, diffiċli kemm huma diffiċli, irridu jittieħdu. Dik liva nifhimha hekk. Adrian Delija qal li mill-ħadd stess bdiet issejħa r-riforma biex nagħmlu l-Partit Nazzjonalista aktar rilevanti u attiv għal bżonnijiet tas-soċjetà Maltija, fejn se jingħaqad tim dinamiku sabiex jaħdem id fit ma' Lewis Gallia f'din ir-riforma politika holistika. Dan billi niftħu l-bibien beraħ għal kull min irid jgħin fir-riforma tal-partit. L-ewwel ħtieġa hi li imħabba lejn il-pajjiż is-soċjetà u l-ġid komuni. Dik hija l-ewwel requirement biex xi ħadd ikun f'dan it-tim. Adrian Delija qal li dawk li qalu le wkoll għandhom messaġġ li qed iwasslu li huma wkoll iridu partit b'saħħtu u kredibbli. U għastedinhom sabiex jagħtu semhom fil-Partit Nazzjonalista u jipparteċipaw għaliex hemm spazju għal dawk kollha li għandhom rida tajba biex iġeddu u jsaħħu l-partit. Adrian Delija qal li rridu narmu l-politika tal-mibeda għaliex il-Maltin u l-Awċin ma jridux aktar il-politika tal-firda filwaqt li enfasizza l-Partit Nazzjonalista mmexxi minnu mhux se jkollu l-politika tal-mibeda. Dan fil-waqt li nkomplu nuru fejn isir il-ħażin u nkomplu naħdmu flimkien u b'determinazzjoni kontra l-korruzzjoni għal ġid tal-partit u tal-pajjiż. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li fil-waqt li kulħadd għandu dritt tal-espressjoni m'għandux ikun hemm attakki fuq il-mezzi soċjali u jieqfu l-attakki personali. Ejja nkunu ġentili ma' xulxin. Ejja nisamgħu xulxin, ejja ma nattakkawx. U mhux qed nitkellem biss għall-politika l-Partit Nazzjonalista nitkellem in ġenerali. Jekk qed nitkellmu fuq l-isport, nitkellmu fuq l-isport bil-passjoni. Jekk qed nitkellmu fuq l-ambjent, nitkellmu fuq l-ambjent bil-passjoni. Jekk qed nitkellmu fuq il-politika, nitkellmu fuq il-politika bil-passjoni. Imma nkunu ġentili, ngħidu li għandna ngħidu. Imma ma nattakkawx in-nies u importanti ma nattakkawx personalment. U qal li flimkien għandna nħarsu l-qudiem biex il-Partit Nazzjonalista ikun oppożizzjoni pożittiva li taħdem fl-aħjar interess tan-nies sabiex fost l-oħrajn inkunu b'saħħitna fil-ħidma tagħna biex insalvaw l-ambjent u s-siġar li ġildu t-tibdil fil-klima u noħolqu ekonomija ċirkolari fejn l-ambjent ikun fiċ-ċentru tad-deċiżjonijiet, innatfu l-arja mnixsa u nsaħħu d-demokrazija quddiem gvern li ma jridx soċjetà li jimpurta.